ġejt qudiem il-poplu tagħna u għattilhom għandkom pakkett li bih sa ngħinu l-familji tagħna, sa ngħinu lil min għandu l-iktar bżonn, sa nkunu fuq in-naħa tal-familji tagħna. Jien qed ngħidlu, għamel mozzjoni kull vot naqqas il-paga ta' kulħadd tal-ministri kollha tiegħi kollha. Imma l-vot għal benefiċċji għall-anzjani, għal benefiċċji għas-saħħa, għal benefiċċji għall-istarijiet, il-vot għall-istipendji, il-vot għall-istudenti, il-vot għan-nisa fix-xogħol, il-vot għal dawk li għandhom bżonn, il-vot għaż-żieda fl-għoli tal-ħajja, il-vot għall-pagi, il-vot għall-pensjonijiet, dawk jekk kien raġel ivvota favur tagħhom u kun konsistenti. Wasal il-mument illi jiena nieħu deċiżjoni fuq meta tissejjaħ l-elezzjoni ġenerali. L-elezzjoni ġenerali tissejjaħ kmieni s-sena d-dieħla meta jkun jaqbel lil pajjiżna dak kollu li minn dan il-baġit nistgħu nimplementawh mingħajr il-bżonn li jgħaddi, allura għandkom il-kelma tiegħi li dak kollu li jista' jiġi implementat nimplementawh. Jekk il-prezz taż-żejt uliju llum u nafu l-prezz tal-enerġija x'inhi, aħna llum nistgħu ngħidu biċ-ċert illi Muscat fil-gvern ippreparaw irwieħkom biex taraw it-taxxi ta' pajjiżna jolew. Importanti illi jgħaddi u ħanaraw jekk għada u x'ser jgħaddi minn dan it-test ta' maturità il-Partit Laburista. Fin-nofsaw il-kredibilità tal-ġudikatura f'pajjiżna u jien jidirli illi l-imħallef għandu jieħu it-triq onorabbli u jippreżenta ir-riżenja tiegħu.